Bonġu, l-lum nibdew it-tieni ġurnata f'Dozza. Il-temp l-lum hu ħafna ħjar fil-fatt tara. Tista' tara actually faċċeta tiegħek. Bħalissa huma l-10 jinqom ilu u ħammur nieħu breakfast. Nuna ħobbs bil-Nutella. Kos qed niftakar għand il-pancakes. X'tajtu l-bieraħ qegħdin hawnhekk. Die already. Afdal kif ħareġ. Just give up and die. Nutella bil-pancakes. Illum ħammorru komakjo. Li huwa post żejr isu Venezia, apparently żejħulu isu Venezia żejr. Għax jgħid fuq l-ilma hekk u nduru Naqa naraw sightseeing ta' dal-villaġġ. Dan huwa l-post fejn qed noqogħdu barra. Ħankaw siġra tar-rumin, mfatra. Mela, hemm it-toaster. After 100 meters, turn left and go along the SP56. Thank you. Next. Wara xi sija triq wasalna Komakjo, samura du skopra li dil-lejk fija daqs Malta. Lalla xi zlaqgħu minn. Jekk Naqa nitħaq. Kuluri għek għandhom vera sbieħ. Posti għedek vera fakru n-Assassin's Creed għax bżem jgħam il-pols fil-ilma, il-ħitan setla maħħom u għek. Pa mal-kamra kont għedin parla ta' mux miegħek. Da b'eżempju ħaġa waħda biss għandhom, għandu il-Madonna waħda mdok il-pupi korru hekk li diqqu lili.
biċċa u biċċa. Menti komedi? Naħa ma dik ma ġibux kollha tal. L-ostra għek. Su in Dave da. Għam videos li Disney għam ġew. Għara Mrs. Doubtfire. Mrs. Doubtfire għam ġew. Telefon kien. Su inti Dave da, arba Għall-loġġi għax għandi tal-barat. Dak mux imbarazz. Ma mux minnem tidħol kifu stess. Daqta ġifieri. Tbax imkien għafja dar. Fuq tal-mama tidħol naħs. Għawek, fuq il-mama. Għawek, nfittxu għaw irridu. Ġejna nfittxu GameStop li waħanut tal-comics u għek, ma tux nsibuħ allura. Naraw forsi għaw fil-ċentru kommerċjali. Għaddim minn ġaħħaxix u għek. Għandi z-zarbun abjat jien. Xħat trid karkura. Ija minn. Missioni falluta u s-saħmorru fanut biex kun jista' jixtiex affarijiet jew joqgħod jara affarijiet tal-guns u hekk tal-baby guns. Mhux jismani għadu ħadd fams. Mux nagħti każek. You bitch. Inti la raħa ta' mandolin issa. Suppost nagħmel lek, Tajlu minn idu. Għax iż-żikka allura. Ġara. Issa seri nifikċu GameStop, ma fux sensibu. Għaddej minn ġo ħaxix. Għattiħal ma saqajja minn. Off. Jibta ġo l-kamera. Għara fik tip tajt. Ma nafx jikol. Għala ħalqu minn mżiq xi bezla. Għassa l-isptar. Psychotistic. Da sam fil-ġenza ġulina. Għandek daħħax daħħa. Mux parek ma nafx id-daħħa. Għadġib stija. Dik bux tadel ikbar. Eżat, fatħu jgħu xi għala kien fija zejt, Tom fil-żejt edha. Il-vojta. L-għod bella miekol. Trit. Kallem kum mux. Min li d-dicċamenta? Trit sam, dicċamenta. L-għod kol ġie l-għod. Ejja ħatta rajja. Jew li qed tixbet int. No, he cut the penis. Għara kif għati għakol. Ok, inti ma ħattix minn xogħol. Living the life. Allum ħanqafaw. Għada. By the way, għada kienu ħajmorru l-loba. Papa u Samuel. Imma bħabba dak l-nqala tal-fans u hekk. Ma jistawx imorru, għax ibbenjaw xi supporters, xaġek la ma jistawx imorru. So irdu nokħam l-ewwel ġurnata. U kunu tafu għada x'ħan għamlu. Narakom. Good night.